Din ħad tkun esperjenza sabiħa ħafna anke għall-udjenza, anzi b'mod speċjali għall-udjenza x'ħajkolhom l-opportunità li jagħmlu esperjenza ta' ħaġa rqim, imma f'kuntest mhux tas-soltu. Aħna normalment meta immorru sit arkeoloġiku tidħol iddur dawra u titlaq. Mentri f'dal każ minħabba anki t-tip ta' dwal li ħajkunu mixewlin fuq ħaġa rqim, il-profil differenti li ħanoħolqu tat-tempju li wara kollox huwa wkoll wirt dinji sewwa fil-katalgu ta' UNESCO, hija opportunità sabiħa biex mill-performance ta' Pan l-udjenza ħat apprezza dan il-wirt arkeoloġiku tagħna li għandna f'kuntest kompletament ġdid. Hija mużika impenjattiva ħafna, hija mużika moderna, hija ritmika ħafna u għandha ħafna għandha kwotazzjonijiet mill-kapriċċ ta' Paganini li huwa virtuosistiku ħafna tal-violin. Dan għaliex huwa relatat mal-istorja tal-proġett.